Tnediet għal konsultazzjoni pubblika l-Istrateġija Nazzjonali ta' Malta bl-isem ta' Libertà li ngħix li titratta d-drittijiet ta' persuni b'diżabilità f'pajjiżna għad-9 snin li ġejjin. L-istrateġija li kien ħabbarha l-Prim Ministru Robert Abela f'laqgħa tal-Kabinett fil-binja tal-Inspire ix-xahar li għadda għandha 13 objettiv u 62 pjan ta' azzjoni. Fost l-oħrajn il-miri jinkludu r-riformi u l-ugwaljanza, aċċessibilità, partiċipazzjoni fil-kultura, divertiment u rekreazzjoni, relazzjonijiet familji, sessualità u li tkun ġenitur, kura tas-saħħa, xogħol u impjieg, ħajja indipendenti u parteċipazzjoni fil-ħajja politika u pubblika. F'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Gvern għan-nies, il-Ministru għall-Inklużjoni u Kwalità ta' Ħajja Giulia Farrugia Portelli qalet li din il-konsultazzjoni se twassal ukoll għas-sena 2030 li ma sena ġiet identifikata għal kisba tal-għanijiet ta' żvilupp sostenibbli tal-ġnus Magħquda. Din hija strateġija importanti ħafna għaliex hija dokument li se tpoġġi lil Malta in line mal-Konvenzjoni tal-Ġnus Magħquda li Malta impenjat ruħha li aħna nkunu konformi magħhom. Mod tanġibli qed naraw 63 azzjoni li permezz tagħhom Malta se tkun aktar inklusiva meta finalment dan id-dokument ma jibqax wieħed għall-konsultazzjoni ma jkun wieħed attwat. Il-Segretarju Permanenti fiħdan il-Ministeru għall-Inklużjoni u Kwalità tal-Ħajja Matthew Vella għalissa kulħadd irid ixammar il-kmiem biex fid-9 snin li ġejjin naraw il-frott ta' din l-istrateġija. Strateġija li tik entużjażmu kbir għaliex verament qed impoġġu il-persuni b'diżabilità u l-qraba tagħhom fiċ-ċentru. Mhux biss fuq il-karta, imma vera b'azzjonijiet differenti. Ser naraw li jkun hemm koordinazzjoni sħiħa bejn ministeri differenti fuq temi bħall-aċċessibilità, l-edukazzjoni u s-saħħa. Din il-ħidma ġabdiet. Immissa permezz ta' strutturi, permezz ta' din l-istrateġija, għandna viżjoni fejn irridu naslu u kif ser naslu. Il-monitoraġġ ta' dawn l-isforzi ta' implementazzjoni se jkunu fir-responsabilità tal-Kummissjoni għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità. L-entitajiet interessati u l-membri tal-pubbliku huma mistiedna jieħdu sehem fil-konsultazzjoni pubblika fir-rigward tal-istrateġija li se tkun miftuħa sas-7 ta' Lulju li ġej.